The Marcy Foundation hija fondazzjoni li se tkun qed tqajjem għarfien dwar suġġetti li huma mdawra bi stigma. Din il-fondazzjoni li se tkun mibnija fuq 5 pilastri tnediet l-4 filgħaxija. Il-pilastri li se jitqajjem għarfien fuqhom huma l-vjolenza domestika, is-saħħa mentali, abbużi ta' droga, abbużi fuq it-tfal u l-HIV. Cliff Zamit Stephens, iċ-ċermen tal-fondazzjoni u t-tenur li kiseb suċċess fix-xena mużikali, għadda minn tfulija qiebsa fejn kien jara li l-ommu tiġi abbużata u saħansitra tarba minnhom il-partner tomu prova joqtola. Intervista ma' Net News spjega l-esperjenza personali tiegħu u għaliex ħalpass li beħġiet imwaqfa din il-fondazzjoni. Bażikament il-Marcy Foundation hija a one-stop shop. Ħadkun online-based platform fejn nies jistgħu jmorru fuq il-website u jsibu l-informazzjoni kollha. L-informazzjoni ta' x'inhi, il-vjolenza domestika pereżempju, għax ħafna nies forsi jaħsbu li vjolenza domestika hija meta tissawwad biss, però ovvjament l-abbuż mentali huwa serju ħafna u hija parti mill-ikbar problema x'inti hemmhekk fejn titħossok li qiegħda manipulata jew manipulat u ma tistax taħrab mir-realtà li qiegħed fiha. So bil-mod matul is-snin ovvjament irridu naħdmu fuq dawn il-kawżi kollha. Fit-tnedija Cliff saħaq fuq l-idea ta' soċjetà li fiha nies b'diffikultajiet mentali jew problemi oħra ikunu lesti jitkellmu fuq id-diffikultajiet tagħhom mingħajr tlaqliq. Fl-istess waqt huwa qal il-mentalità tan-nies trid tkun waħda ta' it's okay to not be okay. Intqal ukoll li minkejja li hawn diversi għaqdiet li jaħdmu sabiex jitjieb l-għarfien dwar is-saħħa mentali u l-abbużi din mhix kompetizzjoni. Iżda l-fondazzjoni ser tkun qed taħdem bi sħiħ sabiex teduka s-soċjetà. Cliff ħadem flimkien mal-kantanta Ira Losco fejn riċentament ġiet ippubblikata cover version mill-kanzunetta Xemx.